Il-miliet, iż-żmien ir-rigali. Iċkejken kien ilu jixtieq li jkollu karretta u f'dan il-miliet ommu riedet li taqtalu xewqtu. Xtratlu karretta bil-winjajtu u broti suwed tal-astiku jleq. Imma dakinhar ħadet il-ħażda ta' ħajjita. Fit-triq mimlija traffiku, qalb folla ta' nies li mlew il-bankini għax-xirja tal-miliet, kien għaddej bina, rikeb il-karretta li kienet għadha kif xtratlu. Ma kien hemm xejn mhux tas-soltu li fil-post li fettillu jsib it-tifel biex iżanżan il-karretta tiegħu u l-passiġġier li kellu miegħu, bidejh merfuqa u jħares il fuq. Ibni, x'għamilt? Dak il-bambin tal-Knisja. Jiġifieri ġibtu mill-Knisja u l-kappillan min jaf xi jfittxu. Hekk naħseb. Imma x'fettillek, ara kemm ġibart nies u ġaltni nistħi. Għaliex ħadtu dak il-bambin? Ma ħanajdlek, jiena kont ilni nitolbu lil Ġesu biex inti tixtri li karretta u ftemt miegħu li jekk għall-miliet jagħtuni karretta l-ewwel rikba nagħtiha lilu. Il-bambin kien ħaqqu jieħu rikba u dan it-tifel kellu qalb li taf trott l-imħabba. Forsi dan ma kienx il-mod li għandu jirringrazzjah, imma għamel xi ħaġa li ftit illum jagħmluha li apprezza il-ġid li jirċievi. X'inhu l-miliet għalik? Festa li fiha nieħu gost nara tfal jifirħu bir-rigali. Il-miliet u festa ta' tfal ukoll u biex nifraħ niftakar fit-tfulija tiegħi. Nieqaf quddiem il-ħwienet tat-tojs u noħlom. Il-miliet hu okkażjoni biex nagħtu lit-tfal dak li huma jħobbu. Għax it-tfal għandhom bżonn jilagħbu u jekk ma jilagħbux issa li għadhom żgħar. Naraw x'sejtuna dis-sena? Dak il-ġins joġobni. Imma diġà għandi wieħed qisu bħalu, aħjar jagħtuni xi ħaġa oħra. Imxi fil-ħanut ieħor ħalli naraw x'għandu. Iva, forsi nażlu xi ħaġa li tottalina. Imbagħad ngħidu l-papa biex jixtrijilna. Jew jkollok tixtri, trid u ma tridx. Karm, l-aħjar noħduhom magħna meta nixtru r-rigali. L-tfal tal-lum mhux lakemm tikkuntenthom, tant għandhom biex jilagħbu, x'jilbsu. Ma tistax tferraħhom għal żmien twil. Min kollox jixbaw. It-tfal ma japprezzawx għax isibu kollox lest u ma jifhmux is-sagrifiċċji li rridu nagħmlu biex ikollhom rigali sbieħ. U dan minn barra li rridu nixtru lil ħaddieħor biex ngħid hekk bil-fors. Kif bil-fors? Irrid ngħid b'obbligazzjoni. Għandek raġun għax illum il-miliet sar ifisser int tagħtini rigal u jien nagħtik rigal. Kull qalb trid oħra u kull rigal inaqqas il-but tiegħi. Tassew ifisser sagrifiċċju għalina. Iva, minn barra l-ispejjeż li hemm marbuta mar-rigali, jeħtieġ li nqisu t-tieba u l-imħabba fil-qalb ta' min ikun tar-rigal. Mark rigallu u rigal għax ikunu tawolna b'xejn. Mela ir-rigal li ta' kizziju kien bil-bwona grazzja tiegħu. Taf x'jiġifieri? Jiġifieri tajuli għax rid mingħajr ma tlabtulu. Dan qed ngħidulek għax ftit ilu ma ġobtni xejn. Kieku l-kaxxa kbira u sabiħa, imma r-rigal ma jgħid xejn. Seta' tagħni xi ħaġa aħjar? Mhux hekk. Inti għandek tħares lejn ir-rigal bħala sinjal ta' mħabba u biberija. Il-ħbiberija mhix rigal biżżejjed.
nistgħu nintilfu wara r-rigali u ninsew il-veru tifsira tal-miliet. Jekk f'Diċembru fil-għaxija tgħaddi mit-toroq ta' xi belt, taħseb li miexi fl-art tal-ħolm. Id-dwal jixalu u jitfu, ibidlu l-kuluri, ifasslu kwiekeb bil-bozzos u jagħmlu disini oħra tal-miliet. Hemm is-siġar tal-miliet bil-frjajjem taqlin bi-stilel, bl-għalen u tlellix tal-borra. Atmosfera ta' negozju ferrieħ. Il-vetrini sbieħ jistiednu n-nies biex jidħlu u jixtru mill-ħwienet imżejna. In-nies imobbija b'pakketti b'rigali mgeżbra fil-karti tal-miliet jifirħu waqt li jonfqu. Imma x'tagħmel? Dan hu żmien ta' rigali, żmien tal-kejkijiet fil-kaxxi, fl-ixken tax-xorb, ġugarelli għat-tfal u rigali bejn il-kbar. Fid-dar hemm lista ta' dak li hemm bżonn jixtru għall-ħbieb u għal dawk li jiġu minnhom. Qed jiktbu il-kartolini bl-awguri. Qed jaħsbu għall-ikliet speċjali tal-miliet u l-ewwel tas-sena. Għal ħafna il-miliet u biss rigali, kartolini, fliexken tax-xampanja u kejkijiet ta' kull kwalità. Għan-nisrani, il-miliet u t-tifkira ta' meta Alla tali d-dinja l-aqwa rigal tiegħu. Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' l-ibnu l-waħdini. Kollox beda fir-raħal ċkejken ta' Nażaret, moħbi bejn 15 il-għolja minn sim id-dinja ta' dak iż-żmien. Imma kien f'Nażaret li Alla rid jidher biex ibiddel id-dinja. F'Nażaret kien hemm id-dar taż-żagħżugħa Marija li offrit ħajjitha lil Alla għaliex xtaqet li tgħaddi ħajjitha għalih. U ra l-fond ta' mħabbita, ra x-xewqat ta' qalba u rrid li tkun l-għodda li tixraq għalih. Marija raddet ħajr lil Alla. Ruħi tfaħħar lil Mulej u jifraħ l-ispirtu tiegħi f'isem il-ħellis tiegħi. U rajt ċokon tal-qaddejja tiegħu, iva minn issa kulħadd isejjaħ li ħinja. 9 xhur wara, ġo raħal tal-ludija jismu Betlem, Marija għalqilha iż-żmien li jkollha tarbija u qegħditu f'maxtura għax ma kienx hemm post fil-lukanda. Alla tarbija, jitwielet jibki. Il-miliet u l-festa ta' Alla li jitwielet fqir, jiggosta lil Ġesu min ħares lejn Ġesu fqir fil-grotta. Ma ġenb is-siġra tal-miliet hemm ħafna li qiegħdu l-presepju, idraw antika li twassal sa San Franġisk. F'xi familji fil-għaxija fi żmien il-miliet, ġenituri u wlied jinġabru madwar il-presepju, jixjelu d-dawl tiegħu u jirringrazzjaw l-Alla li tant ħabb lid-dinja li ta' l-aqwa rigal, ta' lill-ibnu. Kollox jinġabar fi ftit kelmiet u l-iben ta' Alla sar bniedem. Dan hu Alla li rridna inkunu nafuh, li jrid il-ferħ tagħna aktar minn kull ħaġa oħra, li jħobbna bħala uliedu biex inkunu nistgħu naqsmu ħajjitna miegħu. Fil-grotta hemm missier li ħsiebu fina il-ħin kollu. Tista' hom tinsa l-bina jew hom tinsa t-tarbija li dalwaqt titwielet, imqar jekk din tinsa, jien ma ninsikom qatt. Alla u mitluf warajna u aħna ma milna xejn biex jixirqilna l-imħabba tiegħu. Għalhekk Alla hu rigal għax aħna xejn ma nistgħu nagħmlu li jbiddel din l-imħabba li għandu lejna. Nagħmlu x'nagħmlu u qatt ma jħobbna inqas. Alla ma jħobbniex għax ħalaqna hu, imma ħalaqna għax iħobbna. Fi kliem ieħor, Alla ma jħobbniex għax aħna tajbin, imma nsiru tajbin għax Alla jħobbna. La darba daħal fil-grotta se jibqa' hemm f'kull miliet li jiġi. Il-ferħ tal-miliet u ċ-ċertezza li fil-grotta hemm Alla li għadu jħobbna, li għandna missier li qiegħed qrib,
li jekk irriduh qiegħed ħdejna, jekk ma rriduhx qiegħed ħdejna wkoll. Ikellimna wkoll jekk ma rridux inkellmuh. Jekk ma nħobbuhx, iħobbna xorta waħda. Jekk nitilfuh, jiġu ifittixna huwa stess. Alla hu rigal li ma jispiċċax. F'dan is-sens li l-milied il-festa tar-rigali, anzi tal-aqwa rigal, Ġesu Kristu, li m'għandux ikun biss ir-rigal imgeżwer fil-ħrieqi tal-maxtura, imma jkun fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna